kienet imħabba falsa bejnitna il-ġelusija ma tistax tara li libsa inti ġik lejra għalija ġelusija l-bakka li jawwa Peppina irrispondieta xi trid naqlek minn xarek minn kella ħallini kwieta tixtieq taqla li xari ja Peppina l-ismagata għax tiegħek bħal tal-qattusa u tiegħi mill-innuklata kullu minn oqgħod bi kwietek jekk ma trix frasek idum għax nitkellem namrat tiegħek minn fejn ġie u lura jmut Peppina ġik lejra tixtieq txuni u ma tistax tisħalek qisek il-baga minn iridek ma tarax kelli ħafna minn iridni biex ngħidlek konservik jekk tiġi taħt idejja ngħid li xeba sannatik Peppina tagħtini xeba għax inħossla u jien irqieqa għandek rasek daqs balomba jiena wiċċi ta' toffieħa għandha wiċċa ta' toffieħa witzallura minn talbik tikxob qisa ravjula hemm neħrek daqs jara kbir ilbes maksi jew bel-bottom kum bħali u sir pulita Peppina kulħadd jitħaqlek dak li mnieħer daqs mazzita ħobb titajjar volumena aħħa ħajla twaħħaqni dawk rixlek bħal tat-tiġeġa xarek qisu kobbarix Peppina għal xejn tinkwieta jaħadulek innamrat volum jien dejjem ġewwa inti ġerra ma tliqat kullu minn toqgħodx tiftaħ għaliex ħadli innamrat jien ma nafx nuża il-ġesti u nurih ħafna ksuħat ejja law ninżel mid-dieqa isek l-istada serra dint għandu rikx tiswa il-ħxuna jien għandi għadmi ma stitz ipprova ejja għan barra mid-dieqa ma tinqalax inti ħoxna u jien irqieqa qed li minnek ma nibżax beddilina bes mid-dieqa esa nsiru kapuljat xaxu ximdejna nġebdu hemm marrinna il-ksuħat